تحسب من الفي اي تي يو جلس ما يتريه انت؟ لا لا اتبس ما يتريه اتبس تسبيق علي شنو؟ ملا بخلا في 18 بازيقامنت البلد كابيتالي تا مالتا البلد فالتا هتكون من بارتي من البلد كابيتالي تا لأوروبا في 2018 ات نبروموفو من الكولترا مالتية بخل من لقصبة تا بحر سايت و انكا اغريكولتورا البوبولاسيوني انفورماتيكا جفيري من الكولترا مالتية ازا هو ملا تحسب لي السايت و البحر هو برتزات من الكولترا مالتية Nefimni, mux kulħat japprezzaħ parte mill kultura għaw minn dal-axħar sar jieħdu bħala xogħol biss. Ħafna nies kienu joħorġu qabel b'delizzju, illum saru jużaw iktar bħala xogħol. M'għadux minħabba li joħolew ħafna l-ispejjeż, ħafna nies iktar joħodu lek bħala xogħol. Jon kellha ma joħorġu lekx. Però bħala kultura m'għadux naħseb daqs darin. Qabel iktar kien parti mill-kultura, kien parti mix-xogħol tal-popolazzjoni Maltija. Illum naqas ħafna, illum m'għadekx issib ħafna nies li jgħidu lek jiena nixtieq narmu biex immur naħdem fuq il-baħar. Qabel tinżel eżempju. Li għadek issibu forsi ma rsax lok li żjed ħeqbija San Ġiljan inqata'. San Pawl ftit li xejn. Jifri dawk l-iktar huma l-portijiet mejn ta' Malta. Dak naħseb. Taħseb li bħala xogħol hawn biżejjed fil-qasam tas-sajt? Ifhimni, kif diġa għadlek, illum dawk in-nies li jarmaw fuq il-baħar dejjem qegħdin joqsu. L-ewwel ħaġa anke l-gvern ħar iskema li n-nies sajjieda li kienu full time setgħu jieħdu kumpens u jkissru l-bastimenti tagħhom. Però there and again, issib dak li huma forsi għadhom żgħar u jaħdulek bħala part-time il-baħar. Però bħala full time qed jonqos il-baħar. U dan huwa fattur li l-ħut naqas ħafna li llum biex tiekol mill-baħar sar jiebsa. U jieklu mill-baħar min jinvesti ħafna flus u joħorġulek il-barra ħafna. Il-bija minn hu ż-żar bħalna illum m'għadekx tifdem fuq il-baħar. Ħafna drabi tispiċċa taħdem għall-ispejjeż biss. Kultant tiġik waħda tajba ma' ir-rari. Mela għandek xi rabta ma' Dyson ti kellek xi esperjenzi pereżempju tajba kera ħażina. Ifhimni, bħala Dyson ilha għandi tliet snin naħseb issa, qabel kellew Dyson ħafna iżgħar minnha. Għandi esperjenzi sbieħ, ta' ġieli ta' tnibbieċir għandi l-koroħ ukoll, ġieli nqbadna f'maltempijiet. Però as-sax, għax ma ngħejbrux minnha. Nixtieq li għandi xi ħaġa aħjar minnha, forsi l-qudiem ukoll tinbidel, però alright bħala Dyson. Bħalissa qed nara per eżempju li qiegħda fuq l-injam ma tkomma sbajtuwiex. Ej, fuq kif jidher ara, peress li ilha issa kważi sena il-baħar. Jekk huma se żmien tagħha li titla, infatti jagħnaw li għal 15 oħra kont telet id-dajsa u nagħmlu xahar daqsxejn manutenzjoni fuqha, duru daqra mal-magni, żbawa, biex tkun lesta dejjem għall-istaġun. Għax issa fis-sajf nibdew naħdmuna iktar forsi, temp jippermetti naqra iktar. U allura tkun lesta biex naħdmu bħalissa nkunu naqraw it-tnejn, ix-xogħol ikun qabad inaqqas għax inkunu naħdem nirraqxej fix-xitwa u issa jagħmel perjodu li jieqaf naqra x-xogħol. Bħalissa Mejju Ġunju jonqos ix-xogħol, però mbagħad hemm neqilbu għalli jkun għall-istaġun li naħdmu aħna. Nibdew forsi naħdmu naqra l-wiċċ fis-sajf, bħalissa aħna ndorin naħdmu x-xogħol tal-qiegħ ngħidulu. Imma bħalissa jaqbad jonqos. Allura forsi sa xahar oħra nkunu lesti bid-dajsa. Għandu naħdmu naqa xogħol differenti biex x-spad, naqa xogħol tas-sargi, tal-kaħli. Mhux jinvolvi fiha l-manutenzjoni tad-dajsa. Bħala manutenzjoni, din kif qed taraw, id-dajsa hija magħmula minn fiber u minn linjam. Għandha nofsa fiber u fuq qiegħda tkompli b'linjam. Il-fiber messax ma nagħmlu xejn, ġast polixjatura tinnifa mill-kollest. Il-qiegħ biex kat l-awla kontu ħajdu antifawling, huwa żemm apposta biex ma taqbadx il-ħaxix miegħu. Mbagħad bħala injam bħalissa qiegħed fuq il-verniċ. Però ddeċidejna li ħanqilbu ħsebha. Għax bħala verniċ fih ħafna xogħol, allura aħna ma tantx għandna ħin għall-miegħu, ddeċidejna li ħanisbgħu fis-sena. Alright. Mbagħad issaġ għandek ix-xogħol tal-magni u service tal-magni. Jibdu ġifieri normali naħseb. Oh, normali, ġifieri nibdu l-magni, nibdu l-żejt, nibdu l-filters. Semmek biss, mhux hemm bija ma tgħidx fihom biex tagħmilhom. Mela kellkom xi esperjenza ħażina waqt li qed tistadu?
kenna jima. Sena l-ohra kena l-ħabta ta' marzu, marzu april, kombinazzjoni l-għaddu ta' d-duluri. Għandeċi dajna l-nuħħuġu għaxħol. Hirxna, kien imsemmi li ħajkun għad nazzi, u li flashinja kallu iġi l-riħ. Pero aħna la konna nafu li fil-ħodu għad nazzi, hirxna. Hirxna, normalment nitilqu fit-tieta ta' fil-ħodu, u xat. Tlaqna u għadna nerħu xol. Malħin, għabdet ħatet la xemx. Ġi bahar majestral, il-ħak. Għazi distanzjoni forza 5. U ma konniex qed nistennew. Bħala dajsa, kultant ma tantx tippermetti li ċċaqliq ħallik taħdem. U qabad jirkab l-ilma l-ġewwa. U ridna naħdmu, kelli sieħbi miegħi, għalih ma ħax pjaċir, però ma kienx qed jibża. Jiena li nifħafna nkun fuq il-baħar bżajt. Qed illum naħseb li għalqih. Però il-baħar beda jħoll il-ma fuq id-dajsa. Iva, minn hemm, beda jaqleb minn hemm il-ġewwa. Ċaqliqa bdiet taħbot mal-ġemm tad-dajsa u taqleb għall-ġewwa. Però għaddejnija. Nilmulej kien magħna u ħallina naħdmu. Wara tu xi esperjenza tajba li kellkom? Iva, esperjenza tajba xi sente ilu, kienha l-ħabta ta' Ottubru, kien żmien ngħidu nis-sargi aħna. Sabiħ, effett li nna nħorġu kalajna tisa mit-sunnara, badna nerfew, u bad tista tajt il-ħut, ġej kważi sunnara sunnara. U ħadna pieċer sew, badna u badna kaxxa kut sabiħa, dik li sbaħ li tista tajt, kifet li, daqqa tiġik tajba, daqqa tiġik ħażina. Tista tajt forsi minn 10 darbit li toħroġ, 7 ħajkunu tajbin, u 3 se jkunu ħżina. Issew ħajkun ħsiena bifnejt li tħrixt u forsi ġbart ħaq l-ispejjeż. Jo ħajġu ħsiena laqas ġbar ħaq l-ispejjeż. Kollhom kif għadna l-ispejjeż huma għoljin ħafna, id-diesel sar għolja ħafna, l-iskajja għolja, l-armar huwa għoli, allura kultant ma tkunx taffordi li ma tdaħħal xejn.